BirdLife Malta u l-Kulleġġ Malti tal-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-L-Mcast iffirmaw ftehim immirat biex jisaħħaħ il-kollaborazzjoni ta' bejniethom bil-għan li ż-żewġ organizzazzjonijiet ikunu f'pożizzjoni li jiżviluppaw l-għarfien prattiku tal-istudenti dwar l-ambjent. L-iffirmar uffiċjali tal-ftehim sar fil-kampus prinċipali tal-L-Mcast f'Raħal Ġdid. L-MOU kien iffirmat mill-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-L-Mcast Silvio De Bono f'isem il-Kulleġġ u mill-President ta' BirdLife Malta Grima f'isem BirdLife Malta. Dan il-ftehim juri l-impenn komuni taż-żewġ entitajiet li jipprovdu opportunitajiet edukattivi lill-istudenti biex jirrelataw l-aktar man-natura bil-ħsieb li pajjiżna jkompli jrawwem ġenerazzjoni ġdida b'kuxjenza ambjentali. Il-President ta' BirdLife Malta Grima qal BirdLife Malta dejjem emnet li l-edukazzjoni għandha tkun wieħed mill-pilastri tal-ħidma tagħha. BirdLife Malta u l-L-Mcast diġà kollaboraw flimkien fil-passat u qasmu l-esperjenza u l-għarfien tagħhom biex jipprovdu inizjattivi effettivi għaż-żgħażagħ.